Jiena bat itra personali u għetlu li ma rridux li tfal tagħna joħorġu minn ġormos tal-education, għetlu wkoll ktibtu fuq il-karta illi jekk u dan il-gvern vera li jisma' biex nkun naf ċerta li dan il-gvern jisma' għandu jiġi u jkellimna l-inna ġenituri però s-istadu maġġi għadna ma smajna xejn. Infaq fuq il-200 euro uniformi u m'għandix il-flus biex għadan sibhom barra jiena bil jagħmlu. Ġifieri ilha tberrem mill-bidu tas-sena tal-uniformi u tal-ismijiet tal-kulleġġi għax kienu batu karti ma' tfal. Dik hija li ma rridux li tfal joħorġu minn ġol iskola x'ina fuq di il-problema ħajkolli napplikalu għal tal-knisja l-istifel u ġifieri li qiegħda ngħid mhux għax ma nixtieqx daqshekk li napplikalu rigward spejjeż għax jiġifieri ħajsalla kważi ħafna minn nies dan il-gvern fuq is-sitwazzjoni għax m'għandna xejn moħħna mistieħna. Nispidaħ lill-Levaris Bartolo u nixtiequ jerġa' jiġi fuq id-dosnet biex jgħidilna x'iri ta' jiena lija t-tfal tagħna m'għandux għalfejn, m'għandux id-dritt li jilab mal-futur tagħhom.